Merħba lura għal poddat oħra, il-mistiedna tal-lum kien fost waħda mill-aktar li ħadd baż nitkellem magħha minkejja li kienet l-aktar waħda li tatni battikata biex tilqa' l-istedina. Sonja Sammut hija biologa, soċjobiologa, fost wieħed oħrajn insomma li tistudja fenomeni kulturali mill-lenti ta' bioloġija. Naf l-affarijiet nistema' pjuttost akademika, pedantika, eċetera, eċetera, però niżgurakom li din it-taħdida kienet waħda li lilna bħitni fuq bosta affarijiet u fl-istess ħin kienet divertenti ħafna. Wejzak joġbok, pen. Qabel ma nibdew, grazzi kbira li Derek Meets li ġimma wara ġimma baqgħu juru l-appoġġ tagħhom lejn dan il-proġett, lejn dan il-podcast bisħiħ għal daqstant jekk inti tfittex laħam ta' kwalità, ċempel 9986-6425 biex id-Derek jasal fuq l-adba tiegħek beġubijiet ġewwa basket li ħajskatenaw il-karnivoru fik. Grazzi bisħiħ ukoll lil-Leakabs li waslu li saw lil-mistieden, fil-każ il-mistiedna, l-ħwejġ kollha li kollna bżonn, il-crew, eccetera, eccetera. Leakabs huma l-irħas fis-suq u jaslu ħdejk fl-inqas ħin. Let isikura huma l-insurance brokers li jiena nafda għal kull xorta ta' assigurazzjoni. Fittxuhom fuq il-Facebook jew billi ċemplulhom fuq 2014-2400. Grazzi lil Beerhead Craft Beer Shop li din id-darba provduna bil-poppels, birra b'noti tropiċi vera tajba li mżewġa mal-imrar tal-birra joħolqu spettru squisite. Valletta glass għal kull xorta ta' bċejjex ta' ħġiġ dekorattiv ta' kull għamla u għal kull użu jekk hux domestiku jew kummerċjali. Valletta glass ilhom fis-suq aktar minn 9 seklu, guys. Għaldaqstant fittxuhom fuq il-Facebook biex issiru tafu aktar. Fl-aħħar mhux l-inqas grazzi li Rapid Screening Malta li kull episodju ifeġġu fuq l-adba tal-istudju biex f'tem ta' kwarta nofsija jiżgurawna li maħniex infettati. Sissa l-grazzja talla, touchwood, ħadd ma ġib pożittiv. Nota importantissima qabel ma naqbżu għal Sonja, wieħed mis-segwaċi tagħna batilna ammont ta' flus sostanzjali biex nużawhom f'reklamar għal NGO li aħna nixtiequ. Aħna ovvjament badna dik id-donazzjoni u rdoppjajnija fir-reklamar li se niprovdu insomma, u għal daqstant nixtieq nlaqgħakom ma' inizjattiva li għal qalbi ħafna li jisimha The Gift of Therapy ta' Richmond Foundation, fejn intom tistgħu tagħtu donazzjoni billi iżuru l-ħolqa tawn taħt wejza jekk jogħġbok u bekk ir-Richmond ikun jistgħu jipprovdu terapija b'xejn għal dawk l-ħut li vera jkunu mixtieqa jkunu fi bżonn ta' terapija ma jkollhomx minn fejn iħallsu. Inizjattiva ta' vera nħeġġitkom iżuru u tkunu ġenerużi. Mela, l-introduzzjoni intemmet, naddu issa għal episodju ieħor tal-podcast ta' John flimkien mal-fantastika Sonja Sammut. Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħilbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast ta' John! Il-Podcast ta' John! Mela, tlaqna?